L-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista rat numru ta' kelliema jitkellmu wkoll dwar oqsma u temi importanti fosthom l-edukazzjoni, ix-xogħol u l-importanza tas-saħħa mentali. Fost il-kelliema preżenti tkellem l-uffiċjal politiku taż-żgħażagħ Laburisti Miguel Cauqui. Huwa enfasizza li l-edukazzjoni hija ċavetta għal ħajja ta' kwalità u rridu nħarsu lejha bħala pont ta' żvilupp individwali u holistiku. Huwa qal li l-investiment fit-taħriġ għandu jitkompla u jissaħħaħ biex int min int jista' jkollok kull opportunità possibbli. Il-ħolqien tax-xogħol għandu jkun id fit mat-taħriġ kontinwu tal-ħaddiema l għandu jirriżulta fil-ħolqien u t-tisħiħ ta' ħiliet ġodda. Bekk il-ħaddiema jkunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol il-ġdida. Ta' bilħaq tkun inġustizzja li pajjiżna jimxi l-pass mad-dinja imma n-nistana jkunu wieħed jew tnejn lura. Allura l-investiment biex pajjiżna jilqal din it-tranzizzjoni fuq naħa u l-investiment fit-taħriġ fuq in-naħa l-oħra għandu jitkompla u għandu jissaħħaħ. L-avukat Rachel Powell tkellmet dwar is-sagrifiċċji u l-impenn ta' ħafna nies u figuri ewlenin tul l-istorja tal-Partit Laburista biex kull individwu fis-soċjetà tagħna jiġi mejjun. Dr. Powell qalet li dan il-partit dejjem ħass il-polz tal-poplu u sostniet l-importanza tal-umiltà. L-umiltà tfakkarna li aħna parti minn xi ħaġa ferm ikbar minna nnifusna. Il-ħolma illi hija ferm ikbar mill-ambizzjonijiet individwali tagħna. Il-ħolma minsuġa fl-aspirazzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minna. U jekk il-ħolm huwa żerrija tal-progress, l-umiltà hija l-boxla li tista' twassalna lejn futur aħjar. Fl-aħħar nett studenta u kandidata l-elezzjoni ġenerali għal kunsilli lokali Riancini waslet messaġġ ċar favur is-saħħa mentali. Irrimarkant kif hija temmen fil-Partit Laburista għax jipprovdi pjattaforma għal ħafna żgħażagħ bħala. Elenkat li dan il-gvern jaħdem għal batut u lil dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed li int min int fejn ġej jekk m'intix min Nord mis-Sawl, jekk m'intix sinjur jew fqir, fittex l-għajnuna. Fuq kollox nirringrazzja lill Partit Laburista li fetaħ li l-bibin tiegħi biex jien nwettaq ħolm oħra tiegħi dik li nikkontesta għall-elezzjoni. Sabiex inkompli nwassal il-messaġġ tiegħi ta' tama żgħażagħ u kull individwu li għaddej minna li int tista' tgħaddi minn kollox imma tkun għadek b'saħħtek.